din jistaqsi kunna taġima fit fid neqsin 1 fuq Waslet f-pajiz kna lara. Tifla palestinjana li min li jatanda bis snin daqet li mrar tal-ħajja fil-gwerra f-Gaza u jistaġet f na tal-kura meħtijġa wara l-wasla ta' sila fil-ħarxur għall-istessan. Lara rakontat kif wara wieħed mill-attakk Iżraeljani għattet jim taħt it-tifrik ta', -ta it dik li xi darba kienet id-dar tal-familja tagħha, bil-konsegwenzi li wkoll tilfet għajn waħda. Min ta' tagħha t-tifla qalet li wara li ġiet talvata minn qalb ir-radam, omma ħassa ħażin kif rata ħajja u fl mastat kienet, qalet ukoll li omma tilfet it-tarbija li kienet qed iġġorr. Akkumpanjata minn omma stess u l-ambasċatur tal-Palestina l-Malta Fadi Hananja, tifla rakontat id-diffikultà li kellha taffaċċja biex لين قصفوا علينا البيت وماما كانت حامل ووقع الببو وقعدنا يوم كامل تحت الأنقاض وتاني يوم إجوا الإسعاف وبابا طلعونا من تحت الأنقاض ودونا على المستشفى وخسرت عيني وماما خسرت الببو tilqa li f -gaza huwa, min f I f anka l f'pajjiżna f'pajizna kienem u koll nasila, akkumpanjata minn missira. Sila ġit f'pajizna f'titta xurilu, wara li f'gaza tilfet li l lomma u l ħuwa u soffrit minn ġriħi f'sija. Ija dettinata trattament f'pajizna, anka minn ħabbal fat li l-istarid f'gaza, għajla għadhom operabli. F'komment li tal il-medja l-ambasġatur għal li Lara għara set tibda trattament meħtieġ f'pajizna, fil-wakt li ma sinata u għajnuna psikologika. We hope that her medical treatment goes well. Tomorrow she will be going to Matter Day thanks to the Prime Minister and to the Maltese government for arranging this. We hope that we can manage to get some more children for medical treatment here. And again, thanks to the Maltese government for providing free medical care and free visas as well, thanks to the Maltese.